Il-priġunier ta' 35 sena mill-Mali Mamadou Sakine li nstab mejjed fuq it-tapit taċ-ċella tiegħu kmien il-ħamis filgħodu miet b'kawża ta' trombożi, jiġifieri miet mewta naturali wara li waqa' fid-demm lejn qalbu. Dan irriżulta mill-awtopsja li saret il-ġimgħa fil-Kamra Mortwarja tal-Isptar Mater Dei bil-Maġistrat Joseph Mifsud li nħatar biex imexxi l-inkjesta jagħti l-permess għad-difna tal-priġunier. Immedjatament ma' sejba tal-priġunier għal ħabta ta' 8:15 ta' filgħodu kien iddikjarat li fuq il-priġunier ma nstabu l-ebda sinjali ta' vjolenza u lanqas traċċi ta' abbuż ta' droga. Sakin instab mixħut mal-art li bes il-bis assoċjat ma' Ramadan. Il-priġunier mill-Mali kien qed jinżamm il-ħabs fuq arrest preventiv wara li ftit ġimgħat ilu tressaq il-qorti akkużat li stupra anzjana ta' 72 sena residenti f'San Pawl il-Baħar. L-anzjana hija Ingliża u r-raġel mill-Mali dejjem baqa' jsostni l-innoċenza tiegħu fis-sens li huma kellhom relazzjoni li kienet ilha għaddejja għal bosta xhur.